L-aħħar ġimgħat kienu kemmxejn differenti, briħ qawwi u temperaturi kisħin iktar mis-soltu kemm f'Malta u pajjiżi oħra. One News tkellem espert meteoroloġiku fejn spjega differenzi fit-temp u klima kemmxejn stramba fl-aħħar ġimgħat. Temperatura tal-baħar għal-Ġunju fl-ewwel 8 tiegħim kienet bħala medja ta' 19.1 gradi Celsius. Issa din hija ftit inqas mis-sena li għaddiet ta' Ġunju l-ewwel 8 tiegħim dejjem itkellmu fej kienet 21.1 gradi Celsius. Anke temperatura tal-arja kienet xi ftit iżjed baxxa mis-soltu. Issa meta nitkellmu għal temperaturi l-ogħla il-medja tal-ogħla matul il-ġurnata. L-ewwel 8 tiegħim ta' dis-sena ta' Ġunju kienet 24.7 gradi Celsius, mentri meta nqablu mal-medja tal-ogħla temperatura tal-ewwel 10 tiegħim ta' Ġunju ġermen tkun 26.8 gradi Celsius. Għal dawk li ma tantx għandhom għall-qalbhom temperaturi sħan li Malta mdorrija bihom, fl-aħħar ġimgħat ħadu nifs qawwi u jittamaw f'iktar jiem ta' temp frisk mingħajr ħafna tidlik. Iżda l-oħrajn temp mhux simili għal dan ix-xhur x'ifisser? Tkellimna ma' sidin ta' negozji li jqisu x-xhur tas-sajf essenzjali għall-għejxin tagħhom. Qalulna li temp ħafna rieħ ma tantx inżel tajjeb ma' dawk li jfittxu l-baħar. Ma jagħmel sħana dak li jkun. Mister saqlek li l-baħar, jekk il-baħar ikun għadu kiesaħ ma temperaturi tal-baħar ikun għadhom ma telawx, ma naħsibx dak li jkun aqli speċjalment li tfal għadhom ma spiċċawx l-iskola u qed jiġik il-baħar. Siti ieħor jammetti li l-aħħar xarejn kienu kemmxejn differenti minn snin oħra. Affettwa żgur, għax kif ngħidlek qegħdin xahar blura l-affarijiet u hekk, għax anke eżempju affarijiet tal-baħar bħala din jiżu hekk. Ma jinbijawx għax ma jmorux jomu, kienu rih. Ma qas għax xemx kien imsaħħab u hekk. Issa jidher li qegħdin mixin fi triq tajba. Iżda llum kienet ġurnata sabiħa b'xemx tiżreġ li ħajret mijiet ta' nies speċjalment turisti għattaw ġurnata fix-xemx. Turisti għall-btala f'pajjiżna llum ħatfu l-okkażjoni fejn setgħu jix-xemxu ftit. Turista tgħidilna li tħobb dan it-temp u l-bajjiet għal żewġ skopijiet. Tan and the sun. Yeah, seeing the nice boys on the beach. Yeah.